Min din il-ġimgħa il-konsumaturi f'pajjiżna bdew igawdu minn prezzijiet orħos u stabbli fuq mijiet ta' prodotti essenzjali tal-ikel, riżultat ta' ftehim li ntlaħaq bejn il-Gvern, l-importaturi ewlenin u mijiet ta' ħwienet kbar u żgħar. Iżda filwaqt li l-prezzijiet ta' aktar minn 450 prodott roħsu bi 15% fuq il-prezz li kienu qed jinbjaw bih f'Ottubru li għadda, fil-verità jirriżulta li l-konsumatur qed igawdu minn prezzijiet ferm orħos minn dak irrakkomandat u maqbul bejn il-partijiet. Il-Gazzetta Kulħadd analizzat numru ta' prodotti fil-lista mħabbra mill-Gvern u l-prezzijiet li ġew stabiliti skont il-patt soċjali mal-prezz li fil-verità qed jinbijaw bih dawn l-istess prodotti. Permezz ta' applikazzjoni diġitali lokali bl-isem ta' Cheap Trolley li tiġbur fiha il-ħwienet ewlenin lokali u anke ta' il-fakultà li wieħed iqabbel il-prezzijiet tal-prodotti fl-iskema stabbiltà u kif qed jinbijaw fil-verità, wieħed isib varjazzjoni wiesa fil-prezzijiet wara li minn nofs il-ġimgħa daħal fis-seħħ il-ftehim. Il-prezzijiet tal-prodotti fl-iskema jvarjaw minħabba ditti differenti li huma disponibbli. Iżda meta l-prezz tal-prodott individwali jitqabel ma' kemm traħħas fuq is-sit uffiċjali tal-iskema ma' dawk fuq Cheap Trolley, il-varjazzjoni fil-prezz hija vasta u tinżel sew taħt il-prezz stabilit tal-maġġoranza tal-prodotti. F'eżerċizzju li għamlet il-kulħadd ġew mqabbla l-prezzijiet skont l-iskema stabbiltà ma' kif qed jinbjaw fil-ħwienet ta' wħud mill-prodotti essenzjali fl-iskema bħal corned beef, ton ta' żejt, cornflakes, ħalib long life u kafè. Ir-riżultat kien li l-maġġoranza assoluta tagħhom huma ferm orħos minn dak ifissat fil-ftehim li rnexxielu jilħaq il-Gvern. L-analiżi tikkonkludi li l-inizjattiva tal-Gvern ġabet kompetizzjoni ħarxa iżda pożittiva għall-konsumatur li qed jifranka ferm iżjed milli kien maħsub.